Fil-31 ta' Jannar 1972 Malta bdiet ir-relazzjonijiet tagħha maċ-Ċina. 50 sena wara dan il-ftehim, One News tkellem mal-eks Ministru Laburista Reno Calleja. Calleja spjega magħna li dakinhar l-Ambaxxatur ta' Malta għar-Ruma, Carmel Mallija, ippreżenta l-kredenzjali tiegħu lill-Ambaxxatur Ċiniż f'Ruma. Spjega li Malta taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, Tom Mintoff, segwit lill-Istati Uniti meta il-President Amerikan Richard Nixon żar iċ-Ċina. Għax imbagħad f'Marzu xahar wara li mar Nixon iċ-Ċina, mar iċ-Ċina fejn ġie ffirmat ftehim tagħna 18 miljun lira mingħajr imax. Ftehmu li nagħmlu number 6 dock biex flok nibdew insewwu vapuri tal-gwerra, nibdew insewwu tankers u il-Marshall Clock Project. Il-Freeport għax qed iħallilna. Skont l-eks Ministru Laburista, il-proġett tar-Red China Dock wassal biex f'Malta kien hawn l-akbar baċir fil-Mediterran. Reno Calleja spjega magħna kif dan il-ftehim wassal biex pajjiżna inħoloq iżjed xogħol u l-Maltin ma baqgħux jemigraw biex ifittxu ħajja aħjar il-bot minn arthom. Ir-relazzjonijiet bejn Malta u ċ-Ċina issarfu dejjem fġied kbira għal Malta. Fetħu ġiex fabriki li vera kellhom jagħlqu, imma il-Maltin talbu jagħmlu l-ħġieġ u talbu jagħmlu ċ-ċikkolata, għalqu ma hemmx żammejna l-ħaddiema hawn biex ma jmorrux l-Awstralja. Taħt it-tmexxija tal-Perit Mintoff, f'dan l-istess żmien pajjiżna ffirma t-Trattat ta' Difiża mar-Renju Unit li wassal biex pajjiżna kien ħieles mill-Ingliżi fl-1979. L-eks Ministru Laburista għalmana storja dwar meta Ministru Ċiniż qallu li Malta hija rispettata ħafna miċ-Ċina. Darba Ministru Ċiniż qalli, Reno, għaliex tħobb iċ-Ċina daqshekk? Għatlu x'ħobb il-Malta iżjed. U di impressjonatu għalli ħanajlek Reno għalli aħna ma' diversi pajjiżi għandna żwieġ tal-konvenjenza, ma' Malta għandna żwieġ ta' mħabba. Għax li jenna nerġa' ngħid japprezzawna. Aħna l-uniku gżira fil-Mediterran, aħna neutrali u non allajta. Fil-preżent, ir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi għadhom b'saħħithom hekk kif matul il-pandemija iċ-Ċina tat lil Malta 30 magra tan-nifs u 80,000 maskra. Din is-sena wkoll f'dan l-anniversarju, il-President ta' Malta George Vella kellu wkoll telefonata mal-President Ċiniż Xi Jinping. B'dan tal-aħħar stieden lil Dr. Vella biex iżur iċ-Ċina din is-sena.